Il-Gvern Laburista biex jagħmel lin-nies sinjuri lest jagħmel dan anke jekk bil-moħħbi. Għal dan waqt attività politika f'Santa Luċija, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela. Bil-moħħbi għalonna qegħdin nagħtu il-flus lin-nies ejja. Jiena fejn hu Konrad? Jien bħal Konrad ngħid. Fejn hu Konrad? Jien bħal Konrad ngħid. Jekk nagħmel l-affarijiet bil-moħħbi biex nagħmel lin-nies aktar sinjuri, bil-moħħbi nagħmilhom. Wara li tkellem Tony Abela, kien imiss lill Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat biex jagħmel id-diskors tiegħu. U għal darb'oħra għażel li ma jitkellimx dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, ma tkellimx dwar x'lesti joffru l-kandidati tal-Partit Laburista. Fid-diskors tiegħu Muscat semma l-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista, pjan li Muscat qal li qiegħed jaħdem. Kien hawn fejn semma l-Interconnector u qal li hu parti mill-pjan li dejjem kellu l-Partit Laburista. U iva, l-Interconnector, parti mill-proġett tagħna, mill-pjan tagħna, dan il-kejbil li għaqadna mal-Italja huwa parti mill-pjan tagħna. Iżda Joseph Muscat ma qalx li felu is-sentejn minn flok inawgura l-Power Station li wieħed se jkun qed jinawgura l-pjan tal-enerġija tal-Partit Nazzjonalista, l-Interconnector. Muscat lanqas ma semma li qabel l-elezzjoni ġenerali il-Partit Laburista fl-oppożizzjoni kien jirredikola l-proġett tal-Interconnector. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru irredikola l-abbozz ta' liġi li resqet l-oppożizzjoni dwar l-obeżità u ddeskrivija bħala liġi dwar ix-xaħam. Waqt li ħadd ieħor għamel liġi dwar ix-xaħam, liġi dwar il-ħxuna. Waqt l-attività politika f'Santa Luċija, Muscat ammetta li l-Gvern f'sentejn għamel l-iżbalji u qal li jrid jitgħallem minnhom. Tul id-diskors tiegħu Joseph Muscat attakka lil kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil talli l-Oppożizzjoni oġġezzjonat għad-deċiżjoni tiegħu ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru biex l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ma jsirux din is-sena.